Fost is-snajja li l-Maltin u l-Awċin huma magħrufa lihom, ma nistgħux ma nsemmux dik tal-bizzilla. U bħal kull sena oħra, is-sena tal-bizzilla għandha vokabolarju speċifiku marbut magħha. Il-bizzilla Maltija tmur lura għal ħafna żmien. Kienet tinħadem fl-ilbies bħala l-moda personali kif ukoll fil-knejjes bħal huma l-qalbi u trieħi tal-artal. Fir-realtà il-kliem Malti ġej mill-Taljan. Pereżempju kienu jgħidulhom pizzilli għal bizzilla, jew pjombi għal ċombin, trina, li hija wkoll trina xorta ngħiduha bil-Malti. Però mbagħad ovvjament skont kif tkun trabbejt u kif tkun smajt il-kliem mhux biss dak li huwa li nkunu nafu mill-qari u hekk, imma wkoll li tinżel minn ġenerazzjoni għal oħra. Għandek bżonn lodda biex inti taħdem il-bizzilla, fosthom huwa it-trajbu jew bħalma uħud jgħidulu wkoll imħadda. Ikollok bżonn ix-xempju illi fi żmien l-antik kien ikun dak li huwa manwali bil-linka tas-sepja u kulur aħdar jew inkella iswed u jew inkella kien ikun bil-linka bajda fuq karti blu. Ix-xempju jitwaħħal mal-trajbu permezz tal-labar. U il-labar importanti li jkunu waħlin fuq kuxxinett. U l-kuxxinett jista' jkun jew fuq il-lemenija jew fuq ix-xellugija jiddependi il-ħaddiema tal-bizzilla kif tħossha l-iktar komda. It-trajbu jkun waqqaf jitpoġġa fuq il-koxox jew bejn il-koxox meta tkun bil-qiegħda skont kif tħossok komda u iċ-ċombini jitwaħħlu skont id-disinn, skont ix-xempju. Il-ċombin jista' jkun tal-linja jew inkella tal-adma. Huwa jkun tawali, ikollok lonq, ikollok fejn tpoġġi l-ħajt u ikollok ukoll il-parti ta' isfel fejn inti tista' taqbdu bl-idejn. Biex timlih iċ-ċombin tista' tagħmlu jew manwali iddawwar bidejk jew inkella tuża għodda oħra li hija r-raddina. Il-punti għandhom il-kliem tagħhom, għandek il-punt sħiħ, punt merfuħ, punt xekxik, ċumbaturi, tkannizzata. Il-bizzilla Maltija wkoll hemm it-tipi tagħha mhux biss dwar il-punti, jekk inti għandek il-bizzilla tal-festuni, għandek il-festun tas-salib ta' Malta li mhux f'kull bizzilla issibu, però ovvjament mill-punti tindika li hija l-Maltija. Festuni oħrajn li hemm huma l-festun tax-xemx, tal-istilla, tan-nofs qamar u hemm ħafna oħrajn li jinkludi anke l-punti bħal il-festun tal-balla, il-festun tal-punt Ingliż. Il-punt Ingliż huwa sinonimu ħafna mal-bizzilla ta' Malta. Jinstab fir-realtà fil-bizzilla ta' Malta biss. Il għaliex għax hu jixbaħ ħafna il-bandiera Ingliża. Għandek is-sitt saqaj li jidħlu ġo xulxin u jiffurmaw il-maqrud fin-nofs. Bħala bizzillel mhijiex biss tal-festun, insibu wkoll il-bizzilla tal-fjuret, dak li aħna ngħidulhom il-Flemish laces, it-trina li għandek parti li jkun bil-trajbu u parti oħra jkunu maħdumin bil-labra. Il-kliem Malti huwa meddet fejn jidħlu l-artiġjanat tal-bizzilla. Waħda mill-affarijiet li għandek għalliema li jgħalmu il-bizzilla u jippreferu jużaw il-vokabularju Ingliż. Għandek sfortunatament l-anzjani ovvjament qed iħallu din id-dinja u qed magħhom qed iġorru l-enċiklopedija, ġifieri m'għandniex ċans li jekk ma nilħquhomx nitilfu ħafna mill-informazzjoni li ovvjament kienu huma jitkellmu biha. U għandek l-iskejjel, sfortunatament l-artiġjanat mhux qiegħed jiġi mgħallem u jew anke f'istituzzjonijiet edukattivi u llum il-ġurnata iż-żgħażagħ huma iktar mixħutin lejn it-teknoloġija.
L-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu hija responsabbli minn bosta inizjattivi li jfittxu jħeġġu l-qari u l-kitba fost it-tfal. Fost dawn l-inizjattivi hemm dik tal-ambaxxaturi tal-qari. It-tim tagħna ltaqa' ma' wħud minn dawn il-personalitajiet sabiex jitkixxef aktar dwar din l-inizjattiva. Il-programm tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu l-Ambaxxaturi tal-Qari hija tisir biex inkomplu nrawmu sens ta' apprezzament akbar lejn il-qari u l-kotba fost it-tfal u ż-żgħażagħ. Waqt l-attivitajiet ta' dan il-programm, personalitajiet magħrufa Maltin qegħdin iżuru skejjel primarju u medji u bl-eżempju tagħhom qegħdin iwasslu dan il-messaġġ kemm huwa importanti li wieħed jaqra. Biex inkomplu nsaħħu dan il-messaġġ, l-ambaxxaturi tal-qari ġejjin minn oqsma u setturi differenti tal-ħajja. Fost il-grupp dinamiku ta' ambaxxaturi insibu atturi, kantanti, żeffiena, plejers tal-futbol, xandara, preżentaturi u anke awturi. Waqt dawn l-attivitajiet, l-ambaxxaturi magħżula jaqraw kotba bil-Malti jew bl-Ingliż lil klassijiet differenti. Wara jiġi diskuss il-ktieb li jkun inqara, mbagħad wara flimkien l-ambaxxaturi u l-istudenti jkollhom forum fis-sala tal-iskola li jsiru waqt dan il-forum isaqsuhom mistoqsijiet relatati mal-esperjenza tagħhom u għalfejn huma jħobbu jaqraw. Ġeneralment l-attività tintemm b'kanzunetta minn wieħed jew waħda mill-ambaxxaturi tal-qari. Kull meta għamilna attività dejjem kellna rispons pożittiv ħafna mill-iskejjel kemm mill-edukaturi u iktar importanti mill-istudenti infushom. L-għalliema dejjem jgħidulna kemm it-tfal wara l-issir l-attività kemm jitħeġġu biex jaqraw iktar u jkolluna ħerqana biex ukoll jaqraw il-ktieb li jkun inqara mill-ambaxxatur. Il-kotba fil-ħajja tiegħi huma importanti ħafna, speċjalment li issa jiena coach ta' tfal. Naqra ħafna fuq l-internet, naqra kotba wkoll u jgħinuni ħafna l-mod kif naħsibha. Il-qari huwa importanti għax miftulek orizzonti ġodda u anke eżempju jiena mill-esperjenza tiegħi kien importanti l-qari għax tallimt żewġ lingwi oħra meta labt il-futbol. Naħseb li ma kontx naf naqra kien ikolli problema biex nikkomunika ma' sħabi il-plejers u l-coach. Li tkun ambaxxatur tal-qari huwa ta' sodisfazzjon. B'dan il-mezz jiena nkun qed nippromovi l-qari fl-iskejjel. Niltaqa' ma' ċertu żgħażagħ ukoll tfal li jiena kont xi darba wkoll fuq il-bankijiet bħalma kienu huma u naħseb nuri wkoll l-importanza tal-qari. Jiena minn esperjenza tiegħi meta kont żgħir, ovvjament assoċjat ħafna mal-futbol, kont naqra ħafna fuq il-futbol fuq xi ħaġa li kont inħobb, ġifieri importanti li taqra kotba li tħobb u dik kienet tgħinni wkoll anke biex intejjeb l-abiltajiet tiegħi meta mmur mbagħad fit-taħriġ tiegħi għax kont ċertu affarijiet kont nantiċipahom permezz dak li nkun qrajt fil-kotba jew inkella aħjar dak iż-żmien kienu magazines tal-futbol. Naħseb l-aħjar ħaġa li konsept jiena u forsi nista' ngħaddejha ma' tfal hija li ħares lejn il-ktieb bħala ħabib. Ħares lejn il-ktieb bħala dak il-persuna u dik il-persuna li tista' tik parir siewi għal ħajtek. U naħseb fil-kotba tista' tfittex u ssib ħafna pariri li jistgħu jgħinuk fil-ħajja tiegħek. U minn meta bdejt inħares lejn il-kotba bħala ħabib li jista' jtini parir tajjeb, bdejt inħobbhom iktar il-kotba u bdejt napprezzhom iktar. Matul din is-sena skolastika, l-Aġenzija se tkompli għaddejja b'dawn l-attivitajiet. Iżda minħabba l-pandemija li għaddejjin bħalissa u l-miżuri ta' saħħa u sigurtà li qed jiġu implementati fl-iskejjel, dawn is-sessjonijiet u dawn l-attivitajiet se jsiru b'mod virtwali. Li se jsir huwa li l-ambaxxatur tal-qari ħajjagħmel sessjoni ta' qari online ma' klassi u mbagħad wara jkollhom l-opportunità li jiddiskutu l-ktieb. Wara li jsir il-qari u mbagħad it-tfal ikollhom l-opportunità li jsaqsu lill-ambaxxatur tal-qari mistoqsijiet fuq l-esperjenzi tagħhom. Għal aktar informazzjoni fuq din l-inizjattiva, jekk jogħġobkom żuru l-paġna ta' Facebook Ambaxxaturi tal-Qari Reading Ambassadors. Minnu mitħla tal-mużika lokali huwa familjari ma' Kim Pepe, aktar u aktar issa li qed tipproduċi l-mużika bil-Malti bisimha stess.
It-tim tagħna ltaqa' ma' Kim sabiex isir jaf aktar dwar is-sena tal-kitba tal-lirika b'Ilsienna. Jiena marrit xejn minn għandek, mhux ser nitlob xejn li m'għandekx. Id-diskakun li hija miktuba l-lirika minn Antonio Tufinjo titratta dwar imħabba ġenwina illi ma tarax id-dera ta' dak li jkun u ma tippruvax tfittex in-normalità fir-relazzjonijiet, kemm f'relazzjonijiet romantiċi kif ukoll bejn il-ħbieb. Il-video ġie miġbud bħala simbolu tal-karattru tiegħi li għandu dak in-nofs li huwa konservattiv u dak in-nofs li huwa liberali li xi kultant jaħbtu ma' xulxin. B'hekk inkitbet id-diskakun. Nażel nikteb bil-Malti għaliex naħseb li hija iktar espressiva, hija lingwa li nitkellem kuljum u ma naħsibx li nista' nsib mod ieħor kif nesprimi li l-innifsi jekk mhux bil-Malti. Għalkemm ħafna nies jaħsbu li hemm ħafna sfidi li tikteb bil-Malti, jiena ma tantx naqbel għaliex jien stess insib ruħi nisma' kanzunetti bil-Franċiż, bit-Taljan, b'lingwi differenti u nħoss illi hemm ħafna nies anke b'mod internazzjonali li jisimgħu kanzunetti bil-Malti. Biex nikteb l-iktar ħaġa li tispirani huma l-esperjenzi personali tiegħi kemm fix-xogħol tiegħi fil-qasam tal-psikoloġija u kemm fiż-żożija tiegħi l-esperjenzi li għaddejt minnhom fiċ-childhood bħal mewt fil-familja, imħabba, dwar anke l-qattus tiegħi, ġifieri l-ispirazzjoni totalment hija fuq l-esperjenzi personali tiegħi. Għandi wkoll temi fuq il-mewt fil-familja u ż-żożija tul iż-żmien kif affettwatni psikoloġikament. L-ewwel kanzunetta li ħriġt li kienet tkun ġiet mejjuna mill-Kunsill Malti tal-Arti. Kelli rispons tajjeb ħafna kemm fuq Facebook, kemm fuq YouTube, tinsab ukoll fuq Spotify. Inħoss li kienet xi ħaġa innovattiva ħafna peress li użajt l-elettronika bħala ġeneru bil-Malti. Malta nħoss li ma tantx ġeneri elettroniċi bil-Malti kif ukoll kantati minn nisa. Hemm bżonn ta' ħafna iktar inizjattiva miż-żgħażagħ u kien wieħed mill-għanijiet tal-proġett tista' tgħid. Ħerqana ħafna biex noħroġ iktar mużika bil-Malti u nispera li ħajjart biżżejjed żgħażagħ. Il-kitba tal-poeżija fiha mis-seħer u s-sena u tfittex li tesprimi permezz tal-ħsejjes u t-tifsir. Tkellimna mal-poetessa Simone Ngwanez dwar il-ħila li jitlob dan il-ġeneru partikolari. Laxxita lil ma tiqafx nieżla, erġa' idħol fija, inkennek jien. Il-proċess kreattiv normalment ikun ispirat jibda minn aspetti fil-fatt differenti. Daqqiet tkun biċċa mużika li vera tolqotni, daqqiet ikunu sitwazzjonijiet partikolari, dettall ta' mument u jew inkella anke tifkiriet ta' tfulija, normalment jibda hekk. Imbagħad ngħaddu għall-istadju ta' tħarbix ngħidu jiena noti l-emmulaw biex inżomm f'moħħi ċertu idejat anke kif ikunu ġew dak il-ħin għaliex ħafna drabi jkun hemm qisu fil-bidu dal-monologu intern illi imbagħad ikolli bżonn nikteb biex iservi bħala il-qafas, il-pedament ta' dak illi nikteb fuqu u mbagħad minn hemmhekk nibda
nitrasferixxi x-xogħol tiegħi għal fuq normalment għal fuq il-computer hekk kif jibda jieħu ftit il-forma bil-kitba għax nibda bil-kitba bidejja u mbagħad ngħaddi għal fuq il-computer. Wara li x-xogħol ikun ingħalaq sa ċertu punt, dak għadu fażi preliminari għaliex aħna nafu li ħafna drabi x-xogħlijiet meta inti talaqhom u tħallihom ftit torqod fuqhom ngħidu u terġa' lura lejhom, tibda ssib affarijiet, tiskopri affarijiet ġodda f'dik il-biċċa xogħol tara affarijiet li forsi tixtieq tibdel jew linji li jinqasmu mod differenti u it-tentazzjoni tiegħi li kull qari li nagħmel dejjem ħanċaqlaq xi ħaġa, ġifieri m'iniex it-tip ta' persuna li nikteb il-ħaġa u hija sagrosanta tibqa' kif tkun ħarġet. Tal-ilma l-frontieri tiegħek għalik, għax il-frontieri tiegħek tal-ilma. Tal-ilma l-frontieri tiegħek. U ħallejtni n-nawm arwiena fihom tal-ilma żejt. Daqqiet jitmewweġ, inkun qdift, jew ħaduni l-kurrenti ma nafx, jew ġbitni int. Il-kitba kreattiva fil-fatt hija xi ħaġa illi ma ngħidx titgħallimha, hija xi ħaġa illi qabel xejn tibda toħroġ b'mod spontanju ħafna, l-ewwel xogħlijiet joħorġu spontanju ħafna, imbagħad anke minn workshopping u minn feedback illi tieħu it-tagħlim isir b'mod informali ħafna u ma' kull pass qed iservi ta' taħriġ biex ngħidlek tkompli titkisser fis-sena tal-kitba. Fost it-temi ewlenin hemm it-tema ta' tfulija li fil-fatt it-tema ta' tfulija tiġi ħafna minn ħin għal ieħor, toħroġ ħafna minn ħin għal ieħor, it-tema ta' skiet, is-sitwazzjoni umana wkoll hija tema oħra li toħroġ ħafna fil-kitba tiegħi, ukoll it-temi ta' ix-xenqa dak li wieħed qed jixxenna għalih bażikament u t-tifkira wkoll. It-tifkira, momenti li għaddew imma għadhom hemm jistaħbew f'xi rokna. Niftakar biss il-biża' f'għajnejk ara tereq tal-ilma l-frontieri tiegħek u jien nixrob minnhom bla naqta. Jista' jkun sqejtni int, jista' jkun ma flaħniex id-distanza. Fil-bidu tas-seklu 20, Ilsienna ltaqa' mal-ewwel sfida kbira ta' natura politika. Sfida li ġala darba għeliba seta' jissaħħaħ fi sferi amministrattivi u fl-edukazzjoni. F'din ir-rokna nlaqgħukom mal-Professur Arnold Cassola sabiex jagħtina aktar tarif dwar din il-kwistjoni tal-lingwa. Naturalment ma nistgħux nagħtu data sena preċiża li bdiet il-kwistjoni tal-lingwa, però nistgħu ngħidu ftit jowis meta. Pereżempju fl-1878 kellna l-Kummissjoni Keenan ta' mibgħuta mill-majesta tagħha Reġina u l-Kummissarju Keenan kien wasal għal konklużjoni li it-tfal Maltin huwa wisq tqil għalihom li jitgħallmu fl-iskejjel bit-Taljan u bl-Ingliż. Naturalment hemm ħafna elementi politiċi u d-deċiżjoni fil-fema tiegħi kienet aktar politika milli edukattiva. Però billi skontu kien hemm din id-diffikultà kellhom jitgħallmu bl-Ingliż biss bl-għajnuna anki tal-Malti u hemmhekk beda tingħata spinta lill-Malti. Naturalment għamu kontra dan l-antiriformisti, ġifi dawk li kienu l-aktar ta' kultura taljana. U naraw per eżempju li l-Adriano Dingli fl-1878 jidirlu wkoll ftit jowwiż dak iż-żminijiet, Sir Adrian Dingli li hemm min jgħid li kien il-veru gvernatur ta' Malta, kien uża argument oppost u qallhom isma' iż-żgħażagħ edukati ma kienet jimmira biss għal min hu edukat li kienu ftit dak iż-żminijiet, ma ninsewx li ħafna kienu illitterati f'Malta. Iż-żgħażagħ edukati l-kol jafu bl-Ingliż u bit-Taljan,
Mela ejja inħalluha kif inhi mhux intelfulhom anzi il-lingwa Taljana. U daħħal ukoll element leganistiku, tinsiex dana kien isu l-Attorney General tal-lum. Dak qal legalment l-Ingliżi meta ħadu l-Malta bit-trattat tal-1801 minn ħadu l-Malta wedu li ħallu kollox kif inhu ma jagħmlux tibdiliet radikali. U huwa uża l-argument li jekk il-gvern ineħħi t-Taljan kien ikun qed jikser it-trattat, il-kundizzjoni tat-trattat li huwa iffirma. Il-bniedem li fil-fema tiegħi li l-aktar mbagħad ta' spinta kien Sigismonda Savona li kien kemm fil-qasam edukattiv imma wkoll kien fil-Kunsill tal-Gvern ta' dak iż-żmien u fil-Kunsill tal-Gvern 1885 għandek data ċara jitkellem ċar li hemm bżonn jitneħħa it-Taljan u jintuża l-Ingliż biss bl-għajnuna tal-Malti u viċeversa. Ġifieri qed naraw hemmhekk motivazzjoni oħra politiko-edukattiva għaliex għandu jitneħħa t-Taljan u minn hemm allura bdiet il-kwistjoni li damet sal-gwerra pratikament ta' indeċiżjoni jew deċiżjoni tinqalbu minn amministrazzjoni għal oħra fuq x'tip ta' lingwa għandha tintuża fl-iskejjel. Allura ġieli kellek amministrazzjoni li tneħħi t-Taljan u tipprova tippuxja il-Malti imma kien strument biex tipprova tneħħi t-Taljan u tħalli tagħti preminenza lill-Ingliż, tiġi amministrazzjoni li terġa' ddaħħallek it-Taljan u ma kien hemm il-perjodu tal-pari passu fejn it-Taljan u l-Ingliż jibqgħu mixin bl-istess pass u eventwalment il-Malti ma dak iridu nistennew sa-1934 biex verament il-Malti jistabilixxi ruħu. Naturalment da ġab inċertezzi kbar fil-qasam edukattiv u anki fil-qasam politiku għax kienu jaqgħu il-gvernijiet anki wara self-government kien ikollok din l-inċertezza bl-użu tal-Malti u tat-Taljan fil-qrati prinċipalment u xekk u fl-iskejjel. Dawk kienu żewġ oqsma ewlenin fejn din il-kwistjoni tal-liema lingwa għandha tintuża kienet inħass l-aktar. Il-kwistjoni tal-lingwa ġiet riżolta bil-faxxiżmu pratikament. Dak li ma rnexxilhomx jagħmlu l-Ingliżi li jneħħu t-Taljan definitivament minn Malta, naħseb irnexxielu jagħmlu Mussolini. Indirettament, fis-sens li bil-faxxiżmu u dik l-atmosfera belliġeruża ġifieri ta' gwerra ta' ġlied li mbagħad seħħ fit-tieni gwerra dinjija, hemmhekk l-amministrazzjoni u l-pro-Ingliżi sabu ir-raġuni ewlenija biex ikunu jistgħu jneħħu t-Taljan u dana seħħ fin-1934. Meta skużani, fin-1934 mhux neħħu it-Taljan, daħħlu l-Malti bħala Ilsien uffiċjali. Ħafna jaħsbu li f'dik is-sena tneħħaw wkoll it-Taljan, mhux veru. It-Taljan baqa' sa-36 sa-1936. Kien mbagħad b'legal notice tal-1936 li t-Taljan tneħħa għal kollox. U minn dak il-mument beda jkollna il-Malti u l-Ingliż bħala l-ilsna uffiċjali it-tnejn flimkien. Min dak il-moment ma kienx hemm iktar it-Taljan u min kien pro-Taljan ma setax jipprotesta bil-qawwa għaliex kienu jibdew jgħidu għallum li jaħseb wara dak iż-żmien jgħidu traditur inti mat-Taljani li mbagħad aħna se nidħlu fi gwerra magħhom jew għax attakkawna eċetera. Jiġifieri hemmhekk mietet il-kwistjoni u almenu sa wara l-gwerra sa wara l-50s u mbagħad ġajna bnejna rapporti mal-Italja b'mod differenti bħalma huma sal-ġurnata tal-lum. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.